Es ist respektuar ta mas asas fin kima Manuel Borges fin kima Luke Zami fin zelmulkom biex nasistu għal daklu l-axar roba f'tal dan il-round ta' team tal-Legions fil-waqt li rinata il-bidu ta' din il-globa u ma' dere la' zoppardi Mirjam Tanti u pala delegat un badanna anka naraw il-pozizjoni ta' tajjeb sabiħ dal-gol ta' Mifsu ta' bone jiffenta ta' bone, jidħol ta' bone u jerġa difiza kem xejn il-persuna tijaw Zgull kislib l-spazju l-istess jagħmel Chris Magro jiġru għaxu zarba tartejja bil ballu Mifsud jara u jidħol u jara sew l-asta u għalhemmx iżda li jkun preċiż jiġbor il-ballun huwa kompost minn żewġ plejers waqt li għandu d-dispożizzjoni tiegħu il-coach Matt Tabone jkun Daniel Tabone li jisraq ballun jinnexxielu jevita lil-tuna jgħod lill-ballun mittmattar idejh u jitfa' l-ballun barra huwa Chris Magro lill-ġirja tiegħu jkun madwar id-difiża u jidħol jinfet l-istess jagħmel Chris Magro ju Matthew Mamu il-coach li kien kapaċi jagħti ammit madlinna xejn ħlief nirringrazzjawkom u nistidinkom tingħaqdu magħna għal darba oħra. Nawguralkom il-lejl it-tajjeb.